L-ewwel Google Hangout li qatt saret minn partit politiku f'pajjiżna. Matula l-mexxej Laburista Joseph Muscat wieġeb għal domandi ta' 7 persuni ta' etajiet differenti li ġejjin minn oqsma varji li pparteċipaw mill-kumdità ta' darhom. Taf jiena għandi 3 tfal, issa l-Partit Laburista qed jagħti garanzija li studenti ta' 16-il sena ser ikunu f'taħriġ, xogħol jew kellha ħajkomplu jistudjaw. Però issa jiena li għandi 32 sena u li nixtieq inkompli nistudja u fl-istess ħin nitla' dik it-tarġa biex nkun nista' ngħin il-familja tiegħi. Ħajkun hemm xi għajnuna għalina biex nkun nistgħu nagħmlu dan? Joseph Muscat qal li l-garanzija ta' tagħlim, taħriġ jew xogħol hija priorità, iżda hija l-ewwel pass. Jekk inti trid tkun aħjar u trid li l-uliedek ikunu aħjar, ir-rwol tal-Istat huwa li jgħinek, qal il-mexxej Laburista. Fil-fatt għal din il-kategorija ta' nies, persuni mod partikolari ħaddiema u middle class li jkunu jridu jimxu dak il-pass il qudiem, ir-roadmap għat tkabbir ekonomiku tagħna tiffoka fuqhom, jiġifieri il-middle class trid tkun il-saħħa, il-qawwa, l-forza li ħadd tmexxi l qudiem dan il-pajjiż. David Magro ta' 47 sena minn Ħażabbar għamel mistoqsija dwar il-qasam tas-saħħa. Joseph Muscat qal li fis-snin li għaddew pajjiżna kellu ċentri tas-saħħa li minkejja nuqqasijiet li kellhom, in-nies xorta kienu jirrikorru għalihom bħala l-ewwel punt ta' referenza. Illum din m'għadix tiġri, ħafna persuni m'għandhomx għażla oħra ħlief li jmorru f'Mater Dei. Irridu niġu f'sitwazzjoni mill-ġdid li mhux sempliċement tiftaħ poliklinik jew tgħid għandek poliklinik, imma trid mara, trid tagħti riżorsi u trid tagħmilhom mill-ġdid permezz ta' kampanja edukattiva u anke x'in-nies jkollhom fiduċja li jekk sejjer poliklinik ħadd inqeda fil-poliklinik, ħadd inqeda fil-health center li inti tnaqqas il-pressure li hemm fil-Mater Dei. Dwar il-liġi tal-IVF, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed janalizza l-abbozz ta' liġi propost biex jara kemm hu vijabbli u realistiku. Żied li liġi proposta ma tirriflettix il-kunsens li kien hemm f'kumitat parlamentari li twaqqaf apposta biex janalizza s-suġġett tal-IVF. Rejn Fiorentino ta' 34 sena li jaħdem fil-qasam tal-informatika staqsa lil mexxej Laburista dwar Smart City fejn suppost inħolqu 7,000 impjieg. Kieku gvern immexxi minnek jiena tal-fiduċja tal-poplu. Se tkun il-politika Laburista fuq Smart City. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jemmel li l-proġett ta' Smart City jista' jitwetta. Aħna naraw li l-Istat Malti għandu jkun partner biex Smart City tkun suċċess u tiddeliverja. Joseph Muscat tenna l-weda li gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl b'mod sostenibbli u realistiku. Il-mexxej Laburista semma wkoll il-ħtieġa li aktar nisa joħorġu jaħdmu anke bilan li tkun indirizzata l-isfida tal-pensjonijiet u qal li l-pajjiż għandu jkollu infrastruttura soċjali li tilqal din ir-realtà bilan li l-ġenituri għattaw kemm jista' jkun ħin ma' wliedhom. Fil-Google Hangout ipparteċipaw ukoll Luke Desira, impjegat fiċ-ċivil, Fiona Borch Lewis, impjegata fil-qasam tal-assigurazzjoni, Sandra Zammit, sita kumpanija, u Alessandra Paċ, igradwata fl-Istudji Ewropej u atleta.